Għadd ta' pulizija ġew attakkati minn ġuvni ta' 28 sena f'każ ikrah li seħħ ilbieraħ filgħaxija fl-għassa ta' Bormla. Net News infurmat li ż-żagħżugħ Johan Kassar għandu diversi każijiet pendenti tant li attakka lil membri tal-korp drabi oħra. Jidher li l-ħamis il-ġuvni kien qed isuq mingħajr seatbelt u b'veloċità ġewwa l-birgu meta twaqqaf minn żewġ uffiċjali ta' Transport Malta, il-ġuvni offendihom u ħarab. Wara li ġara hekk l-uffiċjali għamlu rapport fl-għassa ta' Bormla u l-Pulizija bagħtu għal Johan Kassar minnu fih. Kien hawn li ż-żagħżugħ li hu minn Bormla stess ħebb għal diversi uffiċjali tal-Pulizija li kienu fl-għassa fejn saħansitra beżqilhom u beda jheddidhom li joqtolhom kollha u ġie arrestat bl-għajnuna ta' membri mis-sezzjoni tal-RIU wara li niżel missieru l-għassa u nqalet kommozzjoni sħiħa. Il-ġuvni li ħoloq frakaż sħiħ fl-għassa tressaq b'arrest il-qorti l-ġimgħa filgħodu stess quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella u nżamm arrestat u ġie akkużat li jeddet sitt pulizija beżaq fuq kuntistabbli u li jeddet ukoll lill-uffiċjal ta' Transport Malta għalissa ż-żagħżugħ se jinżamm fl-isptar Monte Carmeli fuq ordni tal-qorti.